Il-pulizija qed tinvestiga l-każ tas-sitt karozzi li nqerdu għal kollox matul il-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis wara li ħadu n-nar fi triq il-Witf bħall-Qormi. Skont informazzjoni li kiseb Net News, jidher li dawn il-karozzi kienu kollha l-beħ u mhux esklus li tqabdu apposta. In-nirien bdew għall-ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Fil-post fi ftit ħin waslu kemm pulizija kif ukoll ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jitfgħu n-nar qawwi. Jidher li l-karozzi kollha kienu ta' sit wieħed li ġie identifikat bħala John Curtis. Il-karozzi kienu ilhom diversi xhur jiġu pparkjati f'dan il-post fil-wied ta' Ħall-Qormi li hija art privata. U f'każ separat il-Ħamis filgħodu għall-ħabta tas-7:30 ġie rrappurtat nar f'ristorant fi triq ix-Xatt fil-Gżira. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru fil-post u kkontrollaw dawn in-nirien bis-sitwazzjoni tiġi lura n-normal wara ftit tal-ħin. Jidher li ħadd ma weġġa' f'dawn l-inċidenti. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn iż-żewġ każi għadhom għaddejjin.